Raġel ta' 61 sena minn Birkirkara ntbat il-ħabs għal 4 snin u 3 xhur talli abbuża sesswalment tifel fil-Bajja tal-Mistra. Il-każ seħħ il-ħamis u l-ġimgħa fil-qorti ġie spjegat li l-Pulizija tal-Qawra rċevew telefonata minn Tom it-tifel li qaltilhom li waqt li kienu fil-Bajja tal-Mistra mal-familja raġel kbir fl-età ikkommetta qatt indiċenti fuq bina. Aktar tard it-tifel qal il-Pulizija li xi ħadd li ma kienx jaf kienet jitkellem mommu man-nanna u anke mar ħdejhom waqt li kienu qed jgħumu. Meta sar il-ħin biex jitilqu r-raġel identifikat bħala Raymond Barbara tefal it-tifel ma' karozza parkjata bisu fuq xuq ftejħ u sidru u taħ karta tal-flus tal-10 euro li fuqha kien hemm nota biex jekk ikollu bżonn il-flus jgħidlu. Apparentament it-tifel kienet ifaddal biex jixtri kamera tat-tip GoPro. Il-suspettat instab mill-pulizija u tressaq il-qorti akkużat li abbuża sesswalment minn minuri u li kommetta attijiet sesswali bla kunsens. Ir-raġel ammetta l-akkużi miġuba kontrih minkejja l-qorti preseduta mill-maġistrati Farrugia tagħtu l-ħin biex jikkonsidra l-pożizzjoni. Minn barra sentenza ta' priġunerija, il-qorti ordnat ukoll li jisem ir-raġel jitniżżel fir-reġistru tal-pedofili. Żagħżugħ li tressaq il-qorti akkużat li kiser diversi drabi l-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest għamel seduta sħiħa jisol fl-awla u qal li għandu rieħ f'sidru madankollu waqaf mal l-qorti ċaħditlu t-talba ħelsien mill-arrest. Simon Leighton Rashid ta' 22 sena li joqgħod il-Belt Valletta wieġeb mhux ħati li kiser 3 kundizzjonijiet imposti fuqu mill-qorti u ordni ta' probation li ngħatatlu f'Ġunju tas-sena l-oħra. Il-prosekuzzjoni spjegat kif l-aħħar ġimgħat l-akkużat ma baqax imur jiffirma fl-assa u ma derx fis-seduti tal-qorti li kellu skedati. Iż-żagħżugħ qal li kienet isofri minn rieħ li niżillu f'sidru u telaq mid-dar biss biex imur għand it-tabib. U insista li mar għand it-tabib darbtejn il-belt stess u anki indika triq fejn hemm il-klinika. Madankollu ma setax jiftakar x'ismu it-tabib. Meta jomejn ilu ħabtulu l-bieb il-pulizija ħadd ma fetaħ. Iż-żagħżugħ kellimhom aktar tard fuq it-telefon u qalilhom li kien l-istar ma terdej mingħajr ma qalilhom fejn jinsab eżatt u qata t-telefon mal-ispettur saqsih għall-isem tas-sala fejn jinsab u baqa' jinżamm arrestat.